Fuq jumejn il-pulizija arrestat 15-il persuna brabta ma' ħasil ta' flus. Fistqarrija l-pulizija ta' dettalji wara diversi rapporti u prosekuzzjoni fil-qorti. Il-pulizija qalet li bejn il-ħadd u tlieta saru l-arresti f'diversi postijiet madwar il-pajjiż. Dan wara diversi xhur ta' investigazzjonijiet intensivi mill-iskwadra ta' kontra l-ħasil tal-flus fiħdan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Finanzjari. Waqt din l-operazzjoni l-pulizija elevat 36 vettura, 60,000 euro fi flus kontanti, ammont konsiderevoli ta' ġojjelli u ħwejjeġ dat-titta apparat elettroniku li inkludi fost oħrajn mobiles, computers u servers u ammont kbir ta' dokumenti li jiġu analizzati. Il-pulizija qalet l-investigazzjoni tbrabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin, iżda 5 mill-persuni arrestati tresqu quddiem il-qorti mixlija b'ħasil ta' flus. U rejati oħra. L-investigazzjoni tal-Pulizija Maltija ġew koordinati ma' msieħba barranin, inkluż il-Europol, kif ukoll entitajiet Amerikani, Taljani u Ingliżi. Intant f'digriet li tat il-Maġistrat Donatella Frendo de Mek, revokat deċiżjoni li tieħdet mill-qorti aktar qabel dwar divjet ta' żewġ ex-players tal-futbol Darren De Bono u Jeffrey Catcuti. Din ir-revoka waslet wara rikors mill-prosekuzzjoni li qalet li issa ma hemmx iħtieġa li d-diffjet jibqa' jgħod wara li l-erba' filgħaxija tresqu l-qorti tliet persuni mixlija b'ħasil ta' flus ta' miljuni ta' euro. Il-prosekuzzjoni qalet li dawn l-aħħar arresti kienu kruċjali għall-investigazzjoni. It-Times kienet irrapportat li brabta mar-rejs li twettqu l-ex-players tal-futbol Darren De Bono u Jeffrey Catcuti, it-tnejn tresqu l-qorti akkużati b'ħasil ta' flus u kontrabbandu. Din is-seduta saret wara l-bibi maluqa u l-imputati ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Huwa mifhum li l-pulizija sammet profil baxx waqt li wetqet dawn ir-rejds e kif kien għad hemm numru ta' persuni x'jiġu arrestati. Fost l-arrestati wkoll kien hemm l-avukat Arthur Azzopardi l-aktar tard ingħata l-police bail. L-erba' filgħaxija nżammu arrestati Sean Higgins, Gordon u Yvette De Bono. Dawn tal-aħħar għandhom numru ta' kumpaniji involuti fl-allegat ħasil ta' flus. Il-qorti ordnat ukoll li friżar tal-assi tal-imputati imres għall-qorti.